L-eks Prim Ministru Joseph Muscat wissa li l-kabinet ta' Bela jista' jkun qed jikser il-liġi jekk jiddeċiedi li jġiel lil Edward Cicluna jirriżenja minn Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Muscat tkellem mas-sit Lovin Malta wara li rapport fit-Times indika li tlieta l-kabinet se jġiel li Cicluna jitlaq jekk jirrifjuta li jirriżenja b'mod volontarju fid-dawl tal-akkużi riċenti marbuta mal-inkjesta tal-Vital Stewart u s-serqa ta' 400 miljun mit-taxxi tal-poplu. Joseph Muscat għamel twissija ċara lil Robert Abela u qal li l-idea li l-Kabinet jista' jġiel it-tneħħija tal-Gvernatur tal-Bank Ċentrali tmur kontra l-indipendenza tal-istituzzjonijiet u x'aktarx taf tinstab li hija legali. Muscat għażel li jsemmi l-każ tal-Gvernatur ta' Slovakkja li jinsab f'sitwazzjoni simili u li qed jgħid li kienet instigata politikament. F'dan il-każ użam il-pożizzjoni tiegħu. L-eks Prim Ministru qed jinsisti li Cicluna għandu jibqa' fil-pożizzjoni tiegħu sakemm xi darba jinstab ħati. Diskors li bla dubju jerġa' jpoġġi pressjoni enormi fuq Robert Abela u l-Ministri tal-Kabinet illi t-tlieta mistennija jieħdu d-deċiżjoni tagħhom wara ġimgħat sħaħ jiddefendu huma stess lil Edward Cicluna. Il-Professur Cicluna, illi serva bħala Ministru tal-Finanzi mill-2013 sal-2020, qed jiġi mixli bi frodi brabta mas-serqa tal-isptarijiet u qed iwieġeb mhux ħati. Skont rapport fit-Times, il-Gvern qed jippjana li wara Cicluna jaħtar lid-Deputat Gvernatur Alexander De Marco.